Bdiet il-kompilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Ali Ahmed El Mushrati, magħruf bħala Lillu King, Tuneżin ta' 31 sena li ġie mixli fost oħrajn b'akkużi ta' ħasil ta' flus, evażjoni tat-taxxa u involviment fi gruppi ta' kriminalità organizzata. Spettur mill-iskwadra ta' kontra droga spjega kif l-akkużat allegatament kien parti minn ċirku ta' importazzjoni ta' droga u kif il-pulizija format task force biex tinvestiga din l-organizzazzjoni kriminali. L-ispettur xehed li għalkemm l-akkużat kien qiegħed Malta bħala refuġġjat huwa ma kien jiddikjara l-ebda tħul u ma kienx irreġistrat mal-awtoritajiet tat-taxxa mal-VAT jew mas-servizzi soċjali u għal-anqas ma kellu l-ebda proprjetà reġistrata fuqu. Minkejja dan kollu huwa spiss ġie osservat jilbes ħwejjeġ lussużi u jsuq karozzi lussużi. L-ispettur kompla jixed li t-Tuneżin ġie arrestat meta mar biex jiffirma fl-Assa. Il-pulizija fittxet fil-karozza li kienet isuq l-akkużat dak il-ħin u fiha sabet flus, mobiles u ġojellerija. Il-pulizija ssuktat bitfittxija fil-proprjetà tal-akkużat fejn instabet kwantità ta' droga fosthom ħaxixa, kokaina, MDMA u ċavetta ta' karozza Mercedes. L-ispettur kompla jgħid li waqt l-interrogazzjoni tiegħu El-Mushrati qal li kien il-manager ta' stabiliment f'Paċville u xehed li huwa importatur tax-xixa u ta' karozzi mill-Olanda. Fil-kontraeżami l-ispettur ikkonferma li sa issa m'hemmx akkużi speċifiċi kontra l-akkużat dwar possess sempliċi jew aggravat ta' droga u m'għandu l-ebda każijiet pendenti relatati ma' dan. L-avukat difensur saħaq li għalhekk l-ispettur ħa ġurament fals għaliex ma sarux akkużi dwar droga. Wara sospensjoni ta' seduta l-ispettur ġa konferma kif sa issa hemm biss provi ta' rabtiet u mhux akkużi speċifiċi ta' traffikar min-naħa tal-akkużat.